Inselmilkom jena Karl Xkembri nilqakom għas-sitt episodju tal-podcast Antenni Suspettużi, poddati mal-awturi ta' żmienna miġjub minn PEN Malta, l-organizzazzjoni tal-kittiba ġurnalisti, pubblikaturi, artisti u attivisti favur il-libertà tal-kelma. Illum għandna magħna mistiedna li marret timraħ il-bot f'kontinent ieħor, hija poetessa, awtriċi li tikteb kemm bil-Malti u l-Ingliż, traduttriċi u kollega tiegħi fuq il-Kumitat ta' PEN Malta, anzi il-Viċi President. U magħna allura għandna lil Mirjam Kalleja Xo. Merħba Mirjam. Grazzi Karl tal-istedina u tal-introduzzjoni. Jiena ninsab Nairobi fej ngħix u naħdem u nqatta' ħafna mill-ħin tiegħi. Inti fejn tinsab Mirjam? Mela jien qiegħda Birmingham, Alabama fl-Amerika. Ili hawn mis-sena li għaddiet isu kważi sena u nofs dal-waqt. Ġejna għax ir-raġel tiegħi oriġinarjament minn hawn u ridna noqogħdu ftit. Ħdejn il-familja tiegħu u ridna bidla fil-verità wkoll. U kif qed issibek hemmhekk? Ħanejdlek kontinent differenti, kollox differenti. Kien hawn ħafna x'tidra. Ovvjament nimmissja ħafna l-ħbieb u l-familja. Kif ukoll qisu il-ħbieb li nagħmel permezz tal-kitba, fimt? Però hawnhekk l-ewwel nett ilqawni vera il-kittieba pereżempju laqgħuni mill-ewwel f'dawni biex nibda nagħmel workshops. Hawn ħafna attivitajiet għall-kittieba, ħafna opportunitajiet. Hawnhekk stess f'Birmingham kif ukoll viċin fej forsi tista' tmur bil-karozza jew konferenzi taqbad ajruplan ovvjament. Hawn ħafna siġar u pjanti li ngħidlek il-verità kont imxenqa għalihom. In-natura dejjem viċin tiegħek, l-hawn isfel speċjalment fis-South, hawn biodiversity kbira, allura jiena kont jisni qatt ma rajt siġra kważi u għadni għax kull staġun ikun differenti. Nista' ngħid l-istess hawnhekk mill-Kenja, in-natura hija xi ħaġa fenomenali. Però il-ħaġa kostanti li żammejt inti kif qed inti stess bqajt tikteb u bqajt attiva fil-workshops, ġifieri dik hija importanti li anzi milli nista' nifhem jien naħseb multiplikajt dan it-tip ta' xogħol, il-kitbiet u l-attività tiegħek f'workshops u hekk. Ngħidlek il-verità speċi ta' fil-bidu bejn biex nimla l-ħin. Fimt għax daqqa waħda ma jkollokx ħafna attivitajiet soċjali, ma tkunx taf ħafna nies, ma tkunx taf fejn taqbad tmur speċi. Ġifieri jiena qed se nagħmel b'dal-ħin speċi ta' free time żejjed, fimt li kelli u bat speċi ta' bejn nistudja ħafna iktar, nikteb, infittex għax kont inqatta' ħafna ħin u għadni fil-librerija li bħala resources kien hemm ħafna u bdejt ukoll permezz tal-workshops li kważi mill-ewwel bdejt nagħmel workshops u mbagħad wara ftit kienu jintlew il-klassijiet u bdejt nagħmel 2 kull xahar. U ħadd ħafna gost u ħafna min jikteb bħala popolazzjoni, m'hawnx nies daqs Malta per square meter, fimt hawn inqas nies ovvjament, imma ħafna kittieba u ħafna min tinteressah il-kitba, allura jispeċi ta' jridu jippruvaw, jridu u naħseb jippuxjaw iktar lilhom infushom fil-verità milli rajt mill-esperjenza tiegħi. Sorry. Le, kont se ngħidlek niġu għal workshops ftit ħin, però li interessani nkun naf qabel naslu għal dawk hija għaliex inti tħarriġt bħala spiżjara, kont taħdem spiżjara f'Malta u jidher li bdejt tikteb u tippubblika pjuttost tard, almenu l-pubblikazzjoni ġiet
mhux daqshekk bikri fil-stadju ta' ħajtek biex niftehmu hekk. Kif tista' tispjegalna ftit x'ġara hemmhekk u kif bdiet il-kitba? Iva, ili nikteb minn meta kont żgħira teenager probably u domt ma qasamt il-kitba tiegħi l-ewwel nett ma' ħadd ieħor ħalli forsi xi jinnaf xi boyfriend jew xi ħabiba. U dejjem min kienu jgħidu li vera sbieħ speċta ma kontx nitħajjar daqshekk biex nippubblika. U mbagħad però dejjem kont inħoss din speċta nuqqas. Fimtina kont naħdem full time ġo spiżerija, kien xogħol impenjattiv ħafna, xogħol sabiħ in a way imma xi daqqiet kont ngħajja wisq u l-pazjenti sa ċertu mod kienu jgħajjuk anyway. U ndunajt li kien hemm xi ħaġa nieqsa. U speċi ta' kelli bil-fors in a way nagħti każ dak il-nuqqas u ndunajt li kienet il-kitba. U kif it-tibdila saret bil-mod ħafna fil-verità, Karl, ma kienitx night and day kif jaħsbu ċertu nies. Fil-verità bdejt innaqqas ftit mix-xogħol ta' spiżjara u nżid ftit bil-mod l-istħarriġ fil-kitba u bdejt nagħmel workshops Malta wkoll. U mbagħad bdejt immur open mics u hemmhekk saret naħseb l-switch fil-verità. Kont mort attività jgħidula salon fejn kulħadd kien jaqsam mhux kitba biss anki arti, kienu ikun hemm grupp sabiħ ta' niesek li kien ambjent li dak iż-żmien jiena speċi ta' ħassejtni li stajt nibda naqra x-xogħol tiegħi quddiem in-nies. U mbagħad minn hemmhekk spiċċajt norganizzhom jiena dawn is-salons għax il-persuna li kienet tagħmilhom marret għawdex insomma u konna ħbieb u qalli isma' tħajjar tagħmel dawn is-salons, Warren. U mbagħad sirt naf lil Zvezda u David Pisani ta' Ede Books u kont urejt ix-xogħol tiegħi lilhom. It was my dream, imma fl-istess ħin ma kienx daqshekk pressing, fimt li nippubblika ktieb. Imma huma suġġerew li isma' speċi għandek xogħolok tajjeb biżżejjed biex tippubblika. Naħseb kien hemm żmien ieħor ftit qabel fejn kont issuġġerejt lil pubblikatur ieħor u kienu qaluli li aħna ma nippubblikawx poeżi bl-Ingliż għax kien hemm dik, fimt, kien hemm dik Għax inti tikteb kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż? Nikteb kemm bil-Malti, kemm bl-Ingliż, però ħafna iktar bl-Ingliż. Allura l-ktieb tiegħi kien se jkun bilingual imma ħafna minnhom bl-Ingliż kif taf inti rajt Pomegranate Heart. Għadni nikteb bil-Malti imma mhux naħseb 10% bil-Malti, 90% bl-Ingliż. Allura speċjalment ħanajdu hekk Malta ftit żmien ilu tikteb bl-Ingliż ma kienx daqshekk popolari. Issa inbidlu ħafna l-affarijiet. Qed ngħidu nbidlu isu f'temp ta' 10 snin hux. Iva. Għax ngħidlek il-verità kont inħossni jiena naqra outsider. U bejn għax kont nistħi. Fimt ma kontx fil-klikka, kien hemm ħafna raġunijiet, ma kontx fil-klikka, ma kontx studjajt il-lingwi, kont studjajt xjenza. Kont inħossni fil-bidu kulħadd jaf il-xuxin. U jiena kont immur l-open mic, nistħi ftit, kulħadd ikun qara bil-Malti kważi nitla' jien naqra xi ħaġa bl-Ingliż. Fimt kien hemm dik
dik id-divide għal-bidu, issa ma ħossniex hekk u l-aħħar snin ma ħassejtniex hekk. Imma wara li xi ħadd jgħidlek isma' aħna ma nippubblikawx poeżija bl-Ingliż. U bejjek u bej li ma kontx l-iskola ma l-istess nies, fimt li qed tarhom dejjem l-open mic, kien hemm perjodu diffiċli ħanejdu hekk. Li mbagħad overcame it mod Iva, ħafna mbagħad ispeċ ta' darba ppubblikajt l-ewwel ktieb u naħseb kien hemm min apprezza li qed ngħid xi ħaġa sura ħanejdu hekk. Fimt għax isek inti ma tkunx taf meta tkun waħdek meta ma tkunx qed taqsam il-poeżiji ma' ħadd ieħor li jgħidu li ħafna din, I don't know whether my poetry is good enough, fimt inti ma tkunx taf. U din hija tema li qed tinqala ħafna ftul daw il-poddati minn awturi li jgħidu li m'għandniex pereżempju kritika jew review serja tal-kodba li joħorġu f'Malta, m'għandekx dak il-feedback li tieħu fi swieq ħafna ikbar fejn hemm forsi iżjed riżorsi u anke fejn hemm inqas familjarità x'aħna Malta jekk ħanikteb il-poeżiji tiegħek ma jappellawlix, jiena int f'daqqa waħda ħaniġu f'pożizzjoni pjuttost imbarazzanti għax nafu xulxin, mentri nafu wisq il-xulxin. Naħseb li rrid nasal għalih miegħek kienet din parti mir-raġuni wkoll li tagħmel dawn il-workshops għax inti bdejt tagħmel semmejthom diġà workshops ma' awturi oħrajn li bdejthom f'Malta u issa qed tagħmel b'suċċess ħafna ikbar fl-Amerika milli nista' nifhem. Jiġifieri dik kienet waħda mir-raġunijiet forsi li ħassejt il-bżonn ta' iktar ingaġġ mal-qarrejja u feedback. Iva, żgur għax inti darba jisek tippubblika ktieb ħadd ieħor jarak bħala ma nafx jisu resource xi ħadd li jifhem ħafna, fimt li fil-verità jista' jkun le. U kien hemm ħafna min kien jgħid li isma' nista' nibgħatlek il-poeżiji biex tgħidli u mhix tajbin. Issa, I mean, poeżija jiena qatt bniedem ma ħanajdlu isma' din poeżija ta' qalbek tikteb xiktar sewwa, imma dejjem hemm dik iċ-ċertu room for improvement dejjem nistgħu nibnu minn fuq li hemm sewwa dana huwa proċess li bħala kittieba bħala poeta ħajtek sħiħa tibqa' inti titgħallem kif dak l-iskill inti kif il-vuċi tiegħek qed tinbidel ħafna affarijiet. U ħafna, mbagħad hemm tip ta' persuna oħra li jiktbu l-poeżija bla editjar, bla xejn, u jaħsbu li dik trid tkun lesta. Hemm dawk l-extremes li speċi ta' ma jifhmux li jew ma jridux jaċċettawha li l-poeżija mhix toħroġ lesta perfetta, ġieli tikteb forsi l-ewwel draft ikun vera tajjeb, però fil-verità ħafna mill-poeti, I mean, hemmu l-iskill, fimt li. Tillostra x-xogħol tiegħek u tiskolpih u taħdem fuq. Kważi rrid tiskolpih eżatt, kważi rrid ngħid tirrakmah. Fimt? U hemm qiegħed l-iskill u mhijiex xi ħaġa li ħafna min nies jgħidlek għax poeta jitiġih l-ispirazzjoni u joħorġu l-kliem u that's it, it's ready, it's perfect, le. Imma allura kif taħdem bil-workshops tiegħek, Mirjam? Jekk inti jiġi xi ħadd għandek illi inti qed min tista' tgħidlu din poeżija ħażina, però taraf meta xi ħadd għandu potenzjal u meta xi ħadd kważi forsi tgħidlu isma' forsi fittex xi ħaġa oħra, forsi tista' tkun aħjar iddoq strument. Imma jekk jiġu għal dal-workshops daw ħajsiru tajbin, ġifieri kif in id-dinamika ta' dan ix-xogħol qed tagħmel? Mela jiena nipprova nikkrea ambjent fejn dak li jkun ħossu li jista' jikteb mingħajr żgombru. Dak li nipprova nagħmel issa meta nara li xi ħadd lest jitgħallem, issa mhux jitgħallem minni
jitallem mill-kitba tiegħu stess, jitallem mill-prattika tiegħu, Mill-proċess. żmien, mill-qari, mill-proċess, eżatt. Meta xatt lest jitallem u lest li jinduna li l-proċess qatt mu lest li inti qatt mu speċi tallimt kollox. Hemmhekk jiena dejjem se ninkoraġġih dak li jkun. Jekk ikun xi ħadd kif qedlek qabel li jiġi u speċi ta' ma jriċ li mmissu kelma mill-poeżija, hemmhekk ma nistax ngħin. Fimt nista' ngħid isma' għax ma tmurx taqra dan il-ktieb u dan il-ktieb u dan il-ktieb, forsi jgħinuk li inti tinduna fejn tista' teditja il-kliem tiegħek, fejn tista' forsi iddaħħal xi literary device tagħmel ftit xi ħaġa għal gost tal-qarrej, jew li il-kliem tiegħek ikunu iktar ċari ħalli l-qarrej mhux tħallih b'ħafna question marks, imma jew jitgħallem xi ħaġa jew ikun sorpriż, jew tkun sorpriż inti meta tikteb, għax dik hi l-ħaġa. Poeżija tgħidlek xi ħaġa. Jekk jiena ngħidlek għax illum qomt u kelli wġieħ ta' ras, it's not a poem. Fimt? Imma jekk inpoġġiha mod ieħor, mod interessanti, mod li tissorprendi in a way jew tħallik b'xi ħsieb. Imbagħad okej, għamilt poeżija, ksibt poeżija. Dik li nipprova nagħmel jien li nispjega d-differenza. U la issa tħalt għalija ħansaqsijilek. Inti x'jagħmel lilek poeta? Naħseb li x'jagħmel lili poeta u t-titlu naċċettah iva. U il-mod kif nosserva x'qed jiġri madwari. Il-focus tiegħi. Kif inħares lejn l-affarijiet, kif nuża l-immaġinazzjoni, kif ninnota u niftakar. Mela, nifukaw ftit fuq il-kitba tiegħek. Inti kien hemm mixja u differenza kbira naħseb minn l-ewwel ġabra li semmejt Pomegranate Heart għal Miriam Kalija tal-lum fost l-aħħar pubblikazzjonijiet tiegħek Come Closer, għandek metafora naħseb li kibret immaturat iktar friska, iktar komplessa wkoll. Tħossha di kif meta tħares lejn il-kitba tiegħek stess. Nbidlu il-vrus imma nbidlet anke l-forma. X'tinnota fik innifsek? Mela, tajjeb li ngħidu li Pomegranate Heart hija ġabra li ktibta bejn kif qed inti ppubblikajt tard, bdejt nippubblika naqra tard. Però żammejt il-poeżiji kollha jiena, ġifieri hemm poeżiji f'Pomegranate Heart li ktibthom meta kelli 14-il sena u oħrajn li ktibthom meta kelli 28. Però jew ftit inqas. U kienu għadhom jogħġbuni ngħidlek il-verità. Xi daqqiet nħares lejhom u ngħid uff għaliex ippubblikajthom, imma għax kienu raw ħafna, ma kienx hemm editjar, kienu in a way kien hemm inqas metafora, kienu qed jispjegaw l-affarijiet eżatti kif huma u hemm min jaqra metafori fihom imma nassigurak li hemm inqas metafori milli jidhru on the surface. Iva, il-bidla nara u nħossa l-ewwel net jiena naqra ħafna craft essays, naqra minn kollox, imma naqra ħafna non-fiction. U speċjalment din l-aħħar ġabra ibbażajta ħafna fuq dreamscapes. Mort das-sajf kont attendejt weekend konferenza fuq il-manuskritt. Ġifieri dina kienet
ma edituri fejn il-manuskritt kien mod u wara da 3 ijiem imbidel mhux darba, imbidel kemm il-darba speċi ta' u vera ġeluna naħsbu fuq l-ewwel nett il-pożizzjoni tal-poeżija sewwa l-ewwel waħda, il-prolog, is-sezzjonijiet. Tibda kull poeżija tgħid imma din toqgħod f'dan il-ktieb jiġifieri telqu ħafna Karl. Fimt, kien ktieb u sar ċabbuk biex tara differenza. Telqu ġew il-ġodda, l-editjar kien to the max, mhux tiegħi biss, ġifieri batt il-manuskritt lill-editor professjonali, I mean, xi ħadd vera jifhem, ħa iktar żmien, ġifieri kienet ħaġa li vera kienet diffiċli għalija li isni kont drajt li l-poeżiji niktibhom u wara ftit noħroġ ktieb imma din id-darba kelli inkabbar il-paċenzja ħafna iktar u kull poeżija ridet tkun it's 100%, ġifieri tajta l-attenzjoni, ħsibt ħafna fuqha, rid nara li kull linja hija fil-verità dak li rid ngħid. Is-suċċess tal-poeżija għalija dejjem ngħid li s-suċċess hu bejn l-istampa li qed nara f'moħħi, għax jiena bħala kidba nara bħala stampa, it's a vision, it's a second. U l-kliem li as close to 100% as possible qed ngħid dak li rid ngħid mingħajr ma ninħeba. U dan proċess li tħalt fih b'dan il-mod tant intensiv wara li kont tgħid wara li għamilt dan il-kors, għamilt dan il-workshop illi. Iva, kont qed ninduna bil-mod il-mod. Thanks to, in a way, l-osservazzjoni ta' artisti oħra, mhux biss kittiba, ma fi sena naħseb tal-pandemija f'2020 kont residency il-Ġermanja mill-xarejn ma' artisti li kienu qed jużaw ħafna media, ħġieġ, tafal. U kont nosserva id-dedikazzjoni tagħhom li kienet li meta komparajta ma' tiegħi u d-dedikazzjoni tiegħi għall-kidba, kważi bdejt nistħi u bdejt ngħid miegħi innifsi jiena mhux vera dedikata għall-poeżija. U meta rajt li anki pereżempju anki wara l-ikla ta' flaxija jmorru jiċċekkjaw jekk dan it-tafal f'liema stadju wasal, imma kienet vera kienet wake up call għalija li nara artisti oħrajn u l-paċenzja tagħhom u bdejt nitgħallem minnhom u wkoll naħseb Marzu li għadda kont intqajt ma' Gaja tal-Madun li ġie Malta l-festival sewwa li kont miegħu fil-festival jiena. U ltqajna għal ftit għax konna fl-istess konferenza u konna qed nitkellmu speċi ta' fuq ix-xogħol tagħna x'qed nagħmlu u qalli frażi li vera baqgħet miegħi xxokkjatni qalli you need to embroider your words in gold. U għamel wiċċu ma tiegħi qalli Mirja, you need to embroider your words in gold. U qed tisma' qed speċi ta' ġejjin ħafna sinjali li qed jgħiduli li għandi bżonn ħafna iktar paċenzja. Ma di torbot ukoll ma' xi ħaġa li tirritani ftit. L-idea naħseb hemm barra, mhux qed ngħid li tiegħek kienet hekk, imma ċertli li tiltaqa' ma' ħafna li l-poeżija kważi hija l-eħfef medium tista' tiktibha għal kontrarju ta' li tagħmel skultura pereżempju, wieħed jista' iħażżes 4 versi jaħseb li l-ewwel 4 versi li jiġruk bl-ispirazzjoni għandhom jitħallew kif huma, kif kont qed tgħid. U hija
Ideja tal-poezija li ddejjaqni għaliex jiena stess poeta l-ewwel nett u naf kull kelma xi tfisser jew x'tiswa u it-tina u nimmaġina inti tiltaqa' ħafna iżjed magħha minni tesponik għal tant imbarazz li qiegħed hemm barra. Fl-istess ħin ma tridx twaqqaf lin-nies milli jkunu kreattivi, imma għandna isu nuqqas ta' border bej x'inhi poeżija u hija definizzjoni impossibbli li tgħid x'inhi l-poeżija jew hekk xejn ikollok tinkludi tant affarijiet li ma tispiċċax. Imma hija faċli, le? Ġifieri dik hija naħseb li twassal għal ċerta laissez-faire attitudni li l-poeżija għal kontrarju ta' romanz ta' 600 faċċata li tiddixxiplina. Ma nafx nimmaġina li tara ħafna inti wkoll. I mean, hija faċli għax kull manna bżonn kważi laqas karta u lapes xi daqqit tiktibha kważi f'moħħok poeżija f'dak il-lat. F'dak is-sens. Mbagħad speċi ta' kull ma nafx tintaqa' ma' ħafna nies li jgħidulek jiena nikteb poeżija wkoll, li kważi kulħadd speċi ta' at some point kiteb poeżija, forsi f'dak iż-żminijiet meta jkun qed jikber, fimt, u kulħadd għandu xi poeżija fil-kexxun, allura dik ukoll tkompli żżid ma' din l-attitudni u kif jarawna n-nies. U kif qed inti l-poeżija mhix faċli biex tispjega x'inhi. I mean, nista' nibda ntik speċi ta' a technical point of view, ma tafhom inti dawn l-affarijiet, imma iva speċi mbagħad hemm ukoll dak li tallimna l-iskola li l-ħafna nies they are put off by it. Sewwax almenu jiena meta kont l-iskola u I mean kien jogħġobni ħafna s-suġġett, però l-poeżiji li konna nistudjaw dak iż-żmien ma kienux poeżiji li fil-verità qed nifhmuhom. Fehmtu kienu ta' poeti irġiel bojot mejtin li again bħala tfajla li qed naqra xogħol mhux kontemporanju mhix qed m'għandix dawk il-problemi jew m'għandix dawk il-ħsibijiet li kellhom dawk il-poeti, it was out of place. Fil-fema tiegħi. Nispera li issa l-kurrikulum huwa differenti u hekk naħseb li hu fil-fatt. U li tagħti impressjoni differenti liż-żgħażagħ ta' x'inhi poeżija. Sewwa li hija xi ħaġa ta' issa wkoll. Ekku, u hija l-poeżija tista' tkun xi ħaġa profetika, tista' tkun kummentarju, tista' tkun riflessjoni fuq dak li għaddejn minnu, aħbarijiet, però lura għall-kitbiet tiegħek. Nara leitmotiv tul il-poeżiji tiegħek minn tal-bidu ftit inqas tal-aħħar, però hemmhekk qiegħda, huwa l-ikel. Tħobb issemmi l-ikel, għandek ħafna metafori, nistgħu nsejħulu metafora, insomma, naħseb marbuta mal-kċina, għaliex tħobb is-sajjar, għaliex tant ikel fil-kitbiet tiegħek. Qed nitħaq għax tiġri li ħafna din li nsemmi affarijiet ta' spiss ma nindunax imbagħad waqt xi interview jgħidu li isma' u dan huwa l-każ. Inħobb ħafna nsajjar iva. Inħobb insajjar u nħobb nitma', inħobb li l-ikel tiegħi iduq il-bieb u l-familja, etc. Vera tagħtini sodisfazzjon u it's my love language. Sewa, napprezza l-ikel ukoll, nħobb nikol, inħobb il-varjetà u l-kreattività li hemm fil-kċina. Jiena bħala poeta, I mean,
in a way inħossni iktar, mhux iktar imma inħossni artista wkoll. U l-kreattività nħobb nurija anki fil-kċina, anki fl-ikel. Mhux daqqiet nurija b'mod li speċta timbarazzani fil-ħwejjeġ jew xi ħaġa hekk imma naħseb it's an extension tal-kreattività tiegħi li nħobb insajjar in a way. U dejjem kont nħobb insajjar u speċta it's the happy place. Fimt anki id-dar tal-ġenituri tiegħi, il-kċina nqisha jekk naħseb fiha nqisha bħala a place to come together. Allura baqgħet miegħi. Inti l-aħħar ktieb li pubblikajt huwa Come Closer. U xekk. Daka li publikat l-Amerika, qabel taqralna silta forsi minnu. Kif kienet ġifieri kont qed tgħidilna dan il-proċess li għaddejt minnu ta' li tiskolpi l-kliem kelma b'kelma. L-esperjenza tiegħek fil-pubblikazzjoni li ssib pubblikatur barra minn xtutna għal chapbook bħal dan, kemm kienet jibsa? Mela l-ewwel nett, mela l-workshop kien jissu iktar minn senilu. U dak is-sajf stess bdejt nibgħat il-manuscript u ma ċċettaħ ħadd. U mbagħad tajt qalbi għal ftitu. Speċtaret indunajt li għax din hija hija case of numbers ukoll speċta inti ħafna jibatu fimt l-Amerika qed nikteb bl-Ingliż ħafna nies qed jibatu il-manuscripts. Però rġajt dortu reġa' nbidel ħafna u rġajt nibda nibgħat. Naħseb kien forsi f'Mejju, Ġunju, rġajt bat il-manuscript forsi xi 10 postijiet oħra. U mbagħad Bottle Cap Press qaluli speċta joġobna, se naċċettawh u bdejna il-proċess online għax dawn mhumiex Alabama, qegħdin California. Bdejna l-proċess li bdew id-disinn huma in a way ikollok tafda ħafna x'jiena mdorrija Malta dejn il-persuna, fimt? Nafu l-xuxin imma dana kien xatt li ma nafx. Il-kombinazzjoni, il-pittura ta' quddiem din kont rajta f'mużew Atlanta meta morna nżuru xi ħbieb, konna morna il-High Museum of Art. U meta saqsini xi xtaqt, għax jiena kelli jisni nimla questionnaire twil, fimt jisu il-ktieb kif nixtieq li jkun, forsi it-themes tiegħu, il-deskrizzjoni tiegħu u hekk. U din l-istampa kont rajta l-High Art jisimha Despair u vera ġibitni. U għetlu toġobni l-istampa forsi xi ħaġa fl-istess burdata speċi u għalli actually it's available insejt il-kelma, imma peress li l-artista ila iktar minn 50 sena li mietet stajna nużawha. Il-bqija kollox ġara ħafna malajr ngħidlek il-verità għax l-editjar kien sar ħafna qabel. Imbagħad kien każ ta' setting, kuntratt importanti ħafna x'dana ħaġa li jsaqsuni ħafna nies isma' jiena rrid inħallas biex nippubblika ktieb, le ma tħallas biex tippubblika ktieb. Il-pubblikaturi jkollhom kuntratt ġieli ħallsuk u ġieli jtuk royalties. Ġifieri dejjem qed ikun dik jisaqsu li ħafna. Jekk inti jitolbuk xi eluf biex tipprintja ktieb. Le, inti għamilt ix-xogħol. Red flag. Dik li sejħula l-Vanity Press fil-verità, meta wieħed jippubblika x-xogħol tiegħu stess imma tru pubblikatur li qed iġolek tħallas. Però taqra l-nasilta Mirjam minn dal-ktieb. Mela le. Mela dil-poeżija li se naqralkom rebħet premju
fis-sena li għaddiet u fil-fatt kienet ippubblikata wkoll f'dan il-ktieb Awarded Writers Collection mal-Alabama Writers Cooperative, kienet kompetizzjoni. U jisimha A Choreography of Almost. At once you're in a place where you forget that love is a second language, where imitation is not possible, where the fabric of our trajectory is unthimbled. How long would it take if all day I'm stuck in a poem lingering in the semicolon of your hands? There's a choreography of almost in every breath, almost touching this unstitched hem through yours stained like bathtubs, almost whispering the unsayable. I let it sit where I can taste it, push it back with my tongue. An almost dance shakes the foundation of night. The hours a curse blessing, a cure for the mundane. Suddenly, we are almost alive. U din hija naħseb tiġbor ħafna wkoll it-tema tal-poeżija li għandek f'dan il-ktieb. Però inti qed qiegħda anka bdejt naħseb almenu qed naraw issa pubblikazzjoni anka ta' forum ġodda bdejt il-mikrostorja, flash fiction. Kif sejra din tranzizzjoni jew perjodu ġdid għalik li anka toħroġ forum ġodda? Iva, meta ġejt hawnhekk u speċi ta' kelli dak il-ħin liberu, kelli l-ispazju u l-kwiet differenti ħafna minn Malta, ħafna kwiet biex jiena forsi nipprova xi ħaġa ġdida sewwa u jiena dejjem niċċallenġja lili nnifsi għax l-unika mod li nikber bħala kittieba. Bdejt billi xatt kien semmili li missni nibda nagħmel reviews tal-kodba. Li kienet xi ħaġa ġdida li hija xi ħaġa interessanti imma diffiċli ħafna. Il-kritika tal-ktieb u speċjali inti speċjalment poeżiji, ktieb ta' poeżiji li in a way jorbtu ma' xulxin imma they're standalones li sibta diffiċli ħafna. U rrid speċi ta' rrid nibda nikteb forom oħra u rrid nersaq lej il-personal essay u l-memoir. Jiġifieri qisni qed nuża dawn l-stepping stones l-essays bħala review tal-ktieb, flash fiction, microfiction, mortadni milux fawissu konferenza fej kellna sessions ta' memoir. Irviet nersaq bil-mod il-mod lejn li nixtieq nikteb li jmiss bil-mod il-mod huwa ktieb ta' essays. Li jista' jkun ma jkunux daqshekk straightforward, jinteressani ħafna l-hybrid, Karl. Il-kitba naħseb forsi jekk rajt dal-flash fiction li ħarġ dal-aħħar li tintroduċi anki Ingliż u Malti. U hemm anki element ta' poe prosa jisa wkoll. Eżatt, kont se ngħid kitba li tkun poe prosa u wkoll kitba li forsi taqleb bejn prosa u poeżija. Sections differenti, essays li jużaw l-ispazju b'mod differenti, ma nafx jekk qatt rajtx, jinteressawni ħafna dawn il-hybrid fejn kważi jkollok il-paġna vojta u mbagħad ikollok footnotes biss li inti qisek kważi nerġa' mmur għal dreamscape, qisek kważi m'intix hemm, qisek kważi tittimmaġina kitba li mhijiex hemm li għandek deskrizzjoni tagħha biss, qisek qiegħed ġew mużew kważi. U dak huwa speċi ta' it-tir finali tiegħi, però dawn huma affarijiet ġodda li hija eċċitata ħafna li qed nikteb dan il-flash fiction, microfiction, l-ewwel net vera qed nieħu gost. Għax differenti mill-poeżija
fis-sens li minqas mill-ħajja tiegħi fihom fil-kitba u hemm iktar immaġinazzjoni. Allura speċi ta' inħossni qed nilab b'xi ħaġa ġdida għalija. U inti involuta ħafna wkoll fit-traduzzjoni ta' poeti Maltin u xogħlijiet Maltin li tiftaħlek perspettiva għal xogħlijiet ta' ħaddieħor li mhumiex tiegħek u ma nafx kemm tiddakkar minnu kemm jispirak. Ħafna fil-verità għax meta tkun qed titraduċi poeżija ta' xi ħadd li għadu ħaj u qed tista' tkellmu, tibda tinduna kif jaħdem ħaddieħor. Pereżempju traduċejt poeżija tiegħek, Karl, qed nitraduċi l-ktieb varjazzjonijiet ta' skitt ta' Nadja Mifsud. U minn Nadja nitgħallem ħafna wkoll. Għandha dik il ħanerġa' ngħid paċenzja, imma mhix paċenzja biss. Hija li tiqpa' soda sakemm insibu il-kelma perfetta. U mbagħad anke jekk nerġgħu nbidluha l-għada. Fimt ma dik il-ħaġa jiena toġobni li inti you're not satisfied with. Fimt vera tkun tallimt ħafna minn għandha. Jiena speċi tgħid li inti qed tagħmlu x-xogħol iva, imma diskussjonijiet fuq kelma fuq linja. Inħossni x-xurtjata li qed naħdem ma' ċertu nies li nitgħallem ħafna minn għandhom. U nimmaġina jinti ġrili wkoll anke viċi versa meta xi ħadd qed jitraduċi xogħol tiegħi jibda jistaqsini dwar kelma u vers ġieli ġaluni nirrevedi dak li ktib fl-oriġinal għax iġaluk taħseb iktar fuq dak li ġelek taħseb ħafna, definitely. Mirjam, il-ħin qed itir, però xtaqt inmiss għalmenu punt importanti ħafna tax-xogħol tiegħek ukoll li huwa li inti qiegħda fuq il-Kumitat Viċi President ta' PEN Malta, l-organizzazzjoni tal-awturi ġurnalisti kittieba favur il-libertà tal-kelma. Aħna nirrekordjaw dan il-programm, naħseb punt importanti ħafna ta' PEN International, PEN madwar id-dinja hija solidarjetà bejn l-awturi ġurnalisti fejn nafu fost l-oħrajn pereżempju madwarna l-Eġittu hemm ħafna repressjoni ta' ġurnalisti tal-libertà tal-kelma nitkellmu favurihom nmexxu l-każi tagħhom. Aħna nirrekordjaw ħirġin aħbarijiet terribbli, xokkanti mill-Libja dwar il-maltemp Dulluvju li qatel 20,000 milli nafu sissa ta' nies u waħda mill-affarijiet li ħarġet minn dan id-Dulluvju kienet fil-fatt poeżija li sirna nafu ta' dan il-poeta żagħżugħ Mustafa Trabalsi minn Derna li nqatel mid-Dulluvju, però kien profetiku, kien wieħed mill-każi fejn il-poeżija hija wkoll profezija għaliex fuq il-Facebook tiegħu ftit qabel ma seħħ id-Dulluvju qatilhom kollha kiteb din il-poeżija. Ħanaqra għaliex naħseb jeħtieġ nagħmlu anke unurdilu. Ix-xita. Tikxef it-toroq imxarba, il-kuntrattur qarrieqi u l-istat fallut. Taħsel kollox, ġwien aħla sfur u suf il-qattus. Tfakkar il-fqir fis-saqaf fraġli u ħwejġu mtertqa. Tqajjem il-widien mit-trab għajjien u l-vojt lubien. Ix-xita, elm itjubija b'xara tajba twissija. U għażilt li naqra din ukoll Mirjam għaliex Mustafa qed jolqot il-korruzzjoni f'pajjiżu, il-kontratturi qarrieqa, l-istat fallut mal-forza tan-natura li waslet għal katastrofi totali. Mirjam, x'nistgħu ngħidu aħna fuq ix-xogħol tagħna f'PEN importanti li ngħidu kelma dwar dan ix-xogħol li qed nagħmlu għal dawn l-aħħar sentej issa mindu twaqqafna. L-ewwel nett Karl, grazzi tal-li traduċejt u rajt dik il-poeżija, tqabbadni l-bart jiena kull darba, rajta kemm il-darba ma' familjari familjari ħafna ma' s-sitwazzjoni tagħna f'Malta. Dik il-verità. Mela bħala PEN daw l-aħħar snin li ilna nagħmlu x-xogħol tagħna naħseb
L-ewwel nett ilqatna ħafna topics differenti, sewwa li aħna nipproteġu drittijiet ta' persuni varji, li biżna speċi ta' li konna ta' solidarjetà ma' min forsi jew ma kellux vuċi, għax dik il-verità li hawn ħafna nies m'għandhomx vuċi. U pereżempju Daphne li ma tistax iktar titkellem, fimt? U xi daqqiet inħossni li hemm ħafna affarijiet u nistgħu nagħmlu ftit. Imma fil-verità Pen Malta kien hemm bżonna u kuntenta ħafna li nistgħu nagħmlu dan ix-xogħol. U xi daqqiet ngħid pereżempju x'inhu l-iskop li nitraduċu poeżija ta' dan il-poeta, imma jekk tallimt xi ħaġa żgħira miż-żmien tiegħi bħala kittieba hu li hu importanti li nibqgħu niftakru lil min ma jistax iktar ikun hawn. Importanti li kif tajt, sorry tal-code switching, imma ħanejda bl-Ingliż, we bear witness, għax hija xi ħaġa li bħala kittieba, bħala artisti, bħala poeti, in a way dak hu x-xogħol tagħna li nkunu ta' vuċi għal ħaddieħor aħna li nistgħu. Jista' jkun li xi darba aħna ma nkunux nistgħu nitkellmu fuq l-inġustizzji. Ma naraħiex xi ħaġa li hija impossibbli jiena li tmiss lilna wkoll. U bid-distanza li għandek minn fejn qiegħda inti, kif tħares lejn Malta f'dawn l-aħħar snin? Tħossok iżjed irrabjata, iżjed frustrata, iżjed rassenjata? Kif qed tara l-Malta minn hemmhekk? All of the above. Fil-kuntest ta' il-medja, l-libertà tal-kelma, x'qed jagħmel l-istat f'dan ir-rigward jew x'mhux jagħmel? L-ewwel nett speċi ta' nħossni naqra maqtuwa, mhux dejjem ninduna eżatt x'qed jiġri u dik diffiċli u tqabbadni ftit dwejja x'daqqiet għax speċi ta' meta kont hemm anki bħala Pen Malta ħassejtni li iktar stajt inkun hands-on u ngħin. Inħossni frustrata x'qishom l-affarijiet il-korruzzjoni, il-fatt li qegħdin inkissru ħafna min natura, etc. Ma donhom marru għall-ar, ngħidlek il-verità. Bħala xi ħadd li mhux qiegħed hemm u li nara huwa speċi ta' selettiv, fimt, jisu l-affarijiet li nara fuq in-news, fuq Facebook li jgħiduli l-ħbieb. Ħafna ħbieb qaluli sewwa għamilt. Li jiena ma ħossniex proud tagħha li sewwa għamilt li tlaqt lem speċi. Ovvjament kelli r-raġunijiet tiegħi u kulħadd irid jgħix ħajtu in a way. Inħossni li minix edem ma nistax ngħin daqshekk, nipprova nagħmel li nista' ukoll bħala pen, però mhix qed nara li l-affarijiet sejrin għall-aħjar, qed narhom sejrin naqra għall-ar jew ħafna għall-ar, nispera kważi nispera li tiġri xi ħaġa li it shocks li tagħmel differenza kbira. Hemm ħafna min qed jiġġieled għall-ġustizzja, però m'hemmx biżżejjed. Hemm ħafna nies li jħossuhom komdi kif huma, allura jekk ma taffettwahomx direttament, jekk jaraw il-ħadd ieħor ibati jew huma they're okay. Naħseb ma jagħmlu xejn fil-verità u bħalissa is-sitwazzjoni li jekk ma tagħmel xejn qiegħed man-naħa l-oħra. Hemm ukoll ir-realtà li speċjalment fejn tidħol libertà tal-kelma u demokrazija hija dejjem work in progress. Ġifieri apparti n-nuqqas ta' inċentiv ta' nies li jagħmlu xi ħaġa, hemm ukoll il-fatt li din hija dejjem battalja u aħna
qed nażlu li nkunu fuq il-front line tagħha propju għaliex niktbu għax aħna kittieba jew ġurnalisti u rridu li nibqgħu niġġieldu għal dan l-ispazju. Mirjam, il-ħin tar nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna. Grazzi ħafna wkoll lil Klera Zoppardi tal-għajnuna li ttini bir-riċerka u anka għenitni biex nitraduċu il-poeżija li qrajna. Grazzi wkoll is-semmija li ta' kull ġimgħa jingħaqdu magħna għal episodju ġdid ta' dan il-podcast Antenni Suspettużi. Ħalluna l-mistoqsijiet u l-kummenti tagħkom fuq it-Twitter, il-Facebook u YouTube ta' Pen Malta biex tissieħbu jew tagħtu donazzjoni ibatulna email fuq penmalta@gmail.com u nwiġbukom bid-dettalji. Grazzi niltaqgħu ġimgħa. Grazzi.